Franċisna 35 sena residenti ta' Slima u l-14 vittma ta' toroq Maltin f'din is-sena wara li kien involut f'inċident ta' traffiku waqt li kienet isuq il-mutur tiegħu fi triq il-kosta. Bekk u sar ukoll il-5 sewwieq ta' mutur li tilef ħajtu traġikament fl-2022. Kien kmien il-ħamis filgħodu meta l-ħabta ta' tlieta il-Franċiż kien qed isuq il-mutur tat-tip CB600 meta l xi raġuni tilef il-kontroll u spiċċa ħabat ma' crash barrier. L-impatt tant kien b'saħħtu li r-raġel inqabad bejn il-barriers bil-mutur jibqa' jitkaxkar għal diversi metri sakemm spiċċa fis-siġar fil-ġemp ta' triq. Minn barra pulizija fil-post issejjaħ ukoll tim mediku. Madankollu l-ambulanza kellha titlaq lura vojta e kif sfortunatament ir-raġel kien iċċertifikat mejjed. Din it-triq ewlenija f'pajjiżna kienet lokal diversi inċidenti ta' traffiku fl-aħħar snin li wħud minnhom sfortunatament swew il-ħajja tax-xofiera jew li ħallewhom jissiltu għal ħajjithom. Inkjesta maġisterjali li nfetħet wara wieħed minn dawn l-inċidenti irrakkomandat lill-awtoritajiet biex jimplementaw programm ta' aktar sigurtà f'din it-triq u dan wassal lill-Aġenzija tal-Infurzar Lokali il-Leza biex tinstalla aktar speed cameras fil-Coast Road li kopru żoni differenti ta' triq. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat kienu installati 2 kameras fid-direzzjoni lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Dawn jikkomplementaw 2 kameras oħrajn installati f'Mejju tas-sena li għaddiet fid-direzzjoni lejn in-naħa ta' fuq tal-pajjiż. Il-Leza kienet spjegat li l-kameras twaħlu bi ħsieb biex ikunu indirizzati dawk magħrufin bħala black spots minħabba li fihom seħħew diversi inċidenti koroħ. Dwar l-inċident fatali tal-aħħar sigħat infetħet inkjesta immexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo filwaqt li aktar investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija mid-Distrett tan-Naxxar.